Lima huma l-ħinijiet tal-lantijiet tax-xogħol? Minn Diċembru tas-sena li għaddiet bdew fis-seħħ ħinijiet ġodda għall-xogħol ta' skavar u demolizzjoni. Dawn il-ħinijiet jibdew mis-seba' nofs ta' filgħodu sal-erba' ta' wara nofsinhar. Dawn huma mill-mitnejn sas-sibt. Il-ġurnata kollha pratikament. Dawn il-ħinijiet il-ġodda ġew fis-seħħ wara li l-ħinijiet li kien hemm qabel li kienu jaqsmu l-ġurnata fit-tnejn. Flaxija il-ħin kien ix-xogħol kienet idum ħafna iktar li kienet jaffettwa negattivament għal dawk in-nies tax-xogħol li jiġu x-xogħol wara l-erba'. Allura wara diskussjonijiet man-nies involuti, ġie deċiż li l-ħin tal-ġurnata li tpinsiet baqgħu xorta l-istess, però ġew kompressed mis-seba' u nofs għall-erba' ta' flaxija.